Infetħu skemi ta' 15 miljun euro mill-pjan għall-irkupru reżiljenza tal-Unjoni Ewropea, immirati għal proġetti ta' digitalizzazzjoni tan-negozji. Dawn il-15 miljun euro indirizzati lejn it-transazzjoni digitali fl-intraprizi si jinfirxu fuq żewġ skemi, waħda li tindirizza biss l-intraprizi saru medji u skema oħra li se tkun miftuħa l-intraprizi kollha, skont il-kriterji stabiliti. Il-mira tal-Gvern fil-qasam tal-iskemi ta' qotja l-investimenti tad-digitalizzazzjoni tal-intraprizi hija dik li jassigura li l-intraprizi żgħar li huma dawk li l-aktar għandhom bżonn jinvestu fil-qasam tad-digitalizzazzjoni ma jkollhomx għalfejn jikkompetu ma' proġetti akbar u aktar ambizzjużi u jkunu żvantaġġati. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li l-ewlieni ta' dawn il-fondi u li n-negozji jsiru aktar kompetittivi u jintroduċu innovazzjoni fin-negozju tagħhom sabiex isir aktar reżiljenti għall-isfidi tas-suq. Dawn huma skemi issa biex immorru għall-qalba diġitali, skemi għal min m'għandux għodda diġitali biex jaħdem allura jista' jużhom hemm fond ta' 5 miljuni propju għalhekk u hemm fond ieħor ta' 10 miljuni li se jkun qiegħed hemm biex min għandu diġà jkun jista' jintensifika l-ħidma diġitali tiegħu. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li rridu naraw li n-negozji tagħna jkunu aktar effiċjenti u jkollhom lodot teknoloġiċi għad-dinja tal-lum. Issa llum ħabbarna wkoll miżura ta' skema sabiex nassistu n-negozji tagħna li niffaċilitawlhom l-investiment tagħhom fejn jidħol id-diġitalizzazzjoni. Huwa importanti ħafna li n-negozji tagħna jitilgħu t-tarġa li jmiss fejn jidħol l-operat tagħhom sabiex naraw li jkunu reżiljenti iktar minn qatt qabel u jkunu lesti għall-ekonomija li għall-affarijiet li titlob l-ekonomija llum il-ġurnata.